Nappella għal buon sens tal-partijiet kollha konċernati għaliex is-soċjetà hija fid-dmir illi toffri lill-anzjani vulnerabbli u l-pazjenti akuti is-servizz essenzjali f'waqtu u ta' livell għoli. Sostna dan il-Kummissarju għal persuni anzjani il-Professur Godfrey Laferla f'istqarrija illi fija esprima tħassib tiegħu dwar il-fatt li bħalissa it-dħul ta' persuni fi djar tal-anzjani jinsab wieqaf. Fil-waqt li spjega li hemm ħafna anzjani li wara li jingħataw il-kura fl-isptar Mater Dei jkunu jistgħu jkomplu bil-ħajja indipendenti tagħhom, oħrajn dan ma jkunx possibbli li jagħmluh. Għal-laqstant, kun jeħtiġilhom illi jingħataw il-kura f'residenza għall-anzjani. U insista li huwa essenzjali li tingħata kura xierqa f'waqta kif ukoll umana għal dawn il-persuni. Daqskemm huwa essenzjali li jkollok sodod disponibbli fl-isptar Mater Dei aktar u aktar la darbisset noqorbu lejn ix-xitwa. Staġun li s-sena wara oħra b'mod inevitabbli joħloq iffullar fl-iswali. Għal-laqstant il-Kummissarju insista li huwa ta' interess nazzjonali li tinstab soluzzjoni mill-aktar fis bejn il-Gvern b'mod partikolari l-Ministeri tas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva u l-Unjen tal-Infermieri u l-Qwiebel l-MUMN. Kummissarju tal-Anzjani saħaq illi bir-raġun l-Unjen qed tisħaq fuq id-drittijiet tal-membri tagħha, iżda nnota b'dispjaċir illi r-relazzjonijiet bejn iż-żewġ partijiet iddeterjoraw ħesrem, partikolarment wara l-każ tal-anzjan Charlie Fino li kien qeb minn San Vincenz de Paul u nstab mejjed f'Berzebbuġa ftit tal-ġimgħat wara. Kummissarju insista li ma jistax jibqa' sieket u timdan kollu u talab lil partijiet konċernati sabiex tinstab soluzzjoni immedjata għaliex l-umanità tas-soċjetà tixraq ilha ħafna ħjar. Fl-aħħar jiem id-deputat nazzjonalista Pola Mifsud Bonnici żvelat fil-Parlament kif anzjan ta' 84 sena ġie żgumbrat mill-isptar Mater Dei minn uffiċjali tal-Pulizija fejn minflok ittieħed għall-kura f'residenza tal-anzjani u għatieħed id-dar waħdu u allegatament tilef ħajtu kawża ta' attakk tal-qalb wara l-kedda illi għadduh minnha. Intant l-MUMN qed tisħaq illi l-infermieri jixraqilhom kundizzjonijiet ta' xogħol aħjar. L-Unjen qed tinsisti li sforz nuqqas ta' infermieri li hawn fis-settur ma jistax impjegat wieħed joħsib sala ta' 40 pazjent. Huwa għalhekk illi kemm il-darba appellaw lill-Gvern sabiex verament jirrispetta lill-impjegati u mhux magħhom jimxi mod u ma' oħrajn jimxi mod ieħor.